U l-smoke. L-smoke taqqat il-kulħattum. Mux li l-izgu. Mux li lek, mitix fan tal-smoke? Mux ħanerek l-għat ma provajta. Mandi ċertu antipatija lejja. Issa? Għax nara li tiddetta ħafna divertiment ta' bosta, speċi. Nafx għax kont f'pożizzjoni fejn s-serata hija determinata rotta taħħa fuq min għandu l-smoke, speċi. Ija. U morru emmek, speċi. U nara tibnu kol sens falz ta' Amicizja. ta' komunità u ħbiberija li għazziz li Ma mux ukoll il-bar spiex ta' Fil-fatt ma nixrobx frekwentament ħafna. Nħu għos ninfaqa kultant ma mux spess regolarment. Binger inti ġifiri. Binger, għet li jek jixrob ħajibqa jixrob, la? Tinfaqa kultant, mux hekk tiġi. Kultant, imma ġifiri nażel. Ġifiri tajti. L-lum għandi għabtit nsir zibel u ħansir zibel. Imma ġifiri forgetet li mmur kull weekend u noqgħod. Għat kontek? Le. Għat ma kontek, dejjem kellek. Dejjem kont narax atteċċament stupidu biex inkun onest. Dejjem kont nara jisa ħarba minn xi ħaġa. Fil-fatti, ma nafx. Fantastic distraction. Mhux qed nippromovi l-alkoholizmu, ovvjament. Però u meta meta tinfaqa ikun hemm raġuni għalfejn tinfaqa jew sempliċement ħossa xi ħaġa vixxerali li tajt. Totalment vixxerali u nkun irid naqbes il-limiti tal-pjaċir. Jien nikkonsidra li kapaċi nieħu gost kbir soċjalment mingħajr dawn il-lubrikanti soċjali. Però nkun hemm okkażjonijiet fejn inħoss l-ħtieġa bħalma jħossu bosta u nempatizza magħhom li taqbes il-limitu speċi. Meta il-limitu jibda idejqek u tkun tittaffeċ ftit. U ġifieri xina jien għandi problema bil-limitu żbir. Jew kelli ħafna iktar u issa speċa naraf li għandi problema bil-limitu allura noqgħod il-bogħod minnu. Għasna fiek, ċimmur iktar fuq kemm ħobbjen fuq Mario Vella speċa x'naħseb minn interessaħ. Pero ħamur l-ura għal... Pjuttost persuna bilanċjata f'dak il-departament, ġifiri. Soċjalment, allura, jekk il-xorb ma jtikx, ma jenekx biex t-lubrika... Dele, mandiġ bżon dak il-lubrikant. Eżatt. Ma nifhem. Xitik pjaċirek? Tini pjaċir kbir, il-xorb u anke l-affarijiet. Mux il-xorb, xitik pjaċir li meta tmur biex jinnaf tiltaqa' mal-nies. Xi tkun qed tfittex? L-umorizmu huwa naħseb l-iktar ħaġa li nfittex persuna u waħda mill-iktar affarijiet mhux ħankun esklusiv meta ngħidha. Speċjalment l-umorizmu kattiv nħobbu ħafna. Għandek fejn għandi wkoll, Nixtieq naħseb li għandi iva. L-umorizmu kattiv il-ġenerożità hija xi ħaġa li napprezza ħafna, speċjalment fejn jidħol il-sim ta' pjaċir, dejjem nimmaġina għandek ħbieb li meta toħroġ joqogħdu jikkonsidraw kull solt li ħajhom fuq. L-għalmak mhux ħbieb tiegħi. Eżattament, u laqqas tiegħek kemm jista' jkun nipprova nevitahom dak it-tip ta' nies. Ġifieri jiġbu dal-personaġġi u li magħhom nista' naqbad argumenti li jalteraw bejn is-serjetà u l-assurd u kultant f'salt. Jiena fan kbir tal-assurd ġifieri.